166 każ ġdid pożittiv, 2487 każi attivi, persuni mlaqma biż-żewġ dożi 362,923. Din hija sitwazzjoni preżenti tal-virus tal-COVID-19 f'pajjiżna kif ninsabu fit-72 ġimgħa mill-bidu ta' din il-pandemija. Fl-aħħar 6 ijiem kienu reġistrati total ta' 1129 każ ġdid pożittiv, kif l-ammont ta' każijiet minn Marzu tal-2020 l-hawn issa huwa ta' 33,198. Bħalissa hemm 17 il-pazjent rikoverat fl-Isptar Mater Dei kawża tal-coronavirus, persuna minnhom tinsab rikoverata fit-taqsima tal-kura intensiva. Mill-199 każi mħabbra l-erba' 149 minnhom għandhom bejn 10 u 39 sena, bl-età medja hija dik ta' 28 sena. Aħbar tajba li għal-ġurnata oħra ma kienu rapportati ebda fatalitajiet fil-waqt li fiju 25 persuna mill-virus, bit-total ta' persuni li fiju huwa dak ta' 30,291. Skont is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci, in-numri tal-każijiet mill-varjant Indjan f'pajjiżna qed jibqgħu jiżdiedu, kif dan il-varjant jittieħed ferm aktar faċilment minn persuna l-oħra. Sa dan it-tant sar magħruf li kwart tal-każi ġodda ta' COVID-19 li ġew reġistrati f'Malta fl-aħħar ġimgħa huma ta' studenti barranin li ġew jistudjaw l-Ingliż f'pajjiżna. L-awtoritajiet tas-saħħa qed ikomplu jappellaw biex min għadu ma ħax il-vaċċin kontra l-COVID-19 jagħmel dan mill-aktar fis għax huwa biss b'dan il-mod flimkien mal-miżuri ta' mitigazzjoni li pajjiżna jista' jikkontrolla t-tixrid ta' dan il-virus.